Dak li qed ikun imsejjaħ Summit Umanitarju Dinji ġabar rappreżentanti ta' 125 pajjiż minn 193 pajjiż membru tan-Nazzjonijiet Magħquda fit-Turkija, post b'sinifikat diplomatiku li jilqa' miljuni ta' refuġġjati Sirjani. Dan huwa l-ewwel summit tat-tip tiegħu fejn qed jiddominaw diskussjonijiet dwar il-ħtieġa li tkun riveduta u mtejba l-istruttura umanitarja minn waħda ta' emerġenza għal għajnuna li toħloq is-soluzzjonijiet. Tul il-jumejn tas-summit mal-50 mexxej huma mistennija jagħmlu dikjarazzjonijiet dwar x'miżuri lesti li jieħdu fuq skala nazzjonali biex inaqsu l-effetti traġiċi tad-diżastri umanitarji. Fost il-mexxejja preżenti hemm il-Kanċillier tal-Ġermanja Angela Merkel u l-Viċi President tal-Istati Uniti Joe Biden. Madankollu l-mexxej Russu Vladimir Putin irrifjuta li attendi. Mal-mexxejja jiltaqgħu wkoll organizzazzjonijiet diversi, membri tas-soċjetà ċivili u persuni ġejjin minn postijiet milquta mill-problema tal-immigrazzjoni. Qabel dan is-summit, is-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda nida konsultazzjoni ma' 23,000 persuna minn madwar 135 pajjiż fuq kwistjonijiet umanitarji. Fl-isfond tas-summit, il-Papa talab lill-fidili biex jitolbu għall-mexxejja biex dawn jarfu jżommu fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet tagħhom l-iktar ħaġa importanti, il-ħajja ta' kull bniedem.